Il-budget tas-sena d-dieħla se jipprovdi għal bidu ta' investimenti ambjentali massiċċi. Ewlieni fost dawn l-investimenti hemm waħda mill-miżuri ewlenin tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dan l-investiment ta' 700 miljun euro huwa mifrux fuq medda ta' 7 snin fi proġetti li se jwasslu għal aktar ġonna, tħaddir urban u spazji miftuħa li jistgħu jitgawdew mill-familji Maltin u Għawċin. Il-budget għas-sena d-dieħla tipprovdi twaqif ta' aġenzija ġdida biex tikkoordina l-implementazzjoni ta' dan l-investiment massiċ. Fost oħrajn l-ewwel fażi ta' din l-aġenzija se tara tnedija ta' numru ta' proġetti f'diversi lokalitajiet fosthom Bormla, Birżebbuġa, il-Ħamrun, il-Marsa, is-Siġġiewi u San Ġwan. Għas-sena d-dieħla se jkunu allokati wkoll 13 miljun euro għal proġett tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Fil-park sa issa diġà sar xogħol estensiv fil-waqt li kompla l-iżvilupp ta' spazju għal kunċerti fuq art li sa ftit ilu kienet fabbrika tal-konkos. Sal-aħħar ta' din is-sena n-nefqa totali fuq dan il-proġett mistennija tkun ta' ftit anqas minn 37 miljun euro. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar ukoll li matul is-sena li ġejja se jitnieda programm ta' investiment fi Green Urban Areas, kemm fondi nazzjonali kif ukoll fondi Ewropej. Se jiġu investiti wkoll fit-tisjieħ tal-biodiversità b'investimenti f'żoni ta' Natura 2000 kif ukoll f'żoni marittimi protetti. Il-Ministru Caruana nota kif il-proġett tal-Grand Harbour Cleaner Project b'investiment ta' 50 miljun euro illi se jwassal għal titjib sostanzjali fl-arja u fil-kwalità tal-ħajja tan-nies li jgħixu fil-madwar mistennijiet l-esta s-sena d-dieħla. Permezz ta' dan il-proġett qed jiġu installati sistemi biex vapuri kbar bħal cruise liners ikunu jistgħu jieħdu dawl dirett mill-grilja tal-Enerġija Nazzjonali u jitfu l-magni tagħhom meta jkunu sorġuti fil-Port il-Kbir u l-Port Ħieles. Il-Ministru qal ukoll li bħalissem se jħallu offerti pubblikata biex sistemi simili jiġu installati fuq mollijiet tan-nofsinhar tal-Port il-Kbir u l-Mol tal-Askaris, xogħlijiet li mistennija jibdew aktar tard is-sena d-dieħla. Fost oħrajn tħabbru wkoll numru ta' inċentivi għal turiżmu long stay fawdex, infrastruttura adegwata l-industrija u ħolqien ta' iżjed opportunitajiet għal investiment ġdid. F'dan iż-żmien pajjiżna se jkompli jinvesti f'ekonomija sostenibbli, fost oħrajn permezz ta' żieda fl-għajnuna lil intrapriżi żgħar u meqdi. Fost oħrajn il-Gvern se jkompli joffri iżjed opportunitajiet ta' cash grants b'investiment ta' madwar 40 miljun euro għall-intrapriżi żgħar u medji. Dan se jsir taħt l-iskema tal-Business Enhance. Fl-istess ħin il-Malta Enterprise se tirdoppja l-assistenza finanzjarja f'forma ta' cash grants għal kumpaniji Maltin kollha li jinvestu fi proġetti diġitali u sostenibbli. Tabbar li l-otja issa se tkun qed tkopri 50% tal-investiment eliġibbli sa massimu ta' 100,000 euro. In-negozji Għawċin kif ukoll startups se jibqgħu jibbenefikaw minn assistenza finanzjarja addizzjonali ta' 10% forma ta' kreditu ta' taxxa li ma' qotja tista' tirdoppja l-20% jekk il-kumpaniji jinvestu fi proġetti li jniġsu inqas. Intrapriżi Maltin se jkunu jistgħu jibbenefikaw ukoll minn massimu ta' 40,000 euro fi kreditu ta' taxxa meta jinvestu fi proġetti diġitali. Se jiġu offruti iżjed opportunitajiet ta' cash grants b'investiment ta' 40 miljun euro għall-intrapriżi żgħar u medji taħt l-iskema Business Enhance. Il-budget għas-sena d-dieħla jinkludi tnedija ta' one-stop shop servizzi ta' assistenza sabiex aktar startups ikunu jistgħu jiġu stabiliti f'pajjiżna, kif ukoll assistenza fl-applikazzjonijiet tal-iskemi amministrati mill-Malta Enterprise u entitajiet oħra f'pajjiżna. Is-sena d-dieħla se tiġi estiża wkoll l-assistenza finanzjarja f'sussidju fuq il-kera fuq numru kbir ta' negozji eliġibbli. Din se tkun estiża l-50,000 euro minflok 25,000 kull sena għall-ewwel 3 snin ta' din l-assistenza. Se jiġi rdoppjat ukoll il-perjodu li fih in-negozji se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema minn 3 snin sa massimu ta' 6 snin. Barra minn hekk lotja finanzjarja biex jiġi inċentivat ix-xiri ta' vetturi ġodda li jaħdmu bl-elettriku se tiġġedded u kull min jixtri vettura ġdida inkluż muturi li jaħdmu bl-elettriku se jkun intitolat għal lotja ta' 11,000 euro li titla sa 12,000 f'każ li tiġi użata l-iskema tal-iskrepjar tal-vetturi wkoll. L-istess jgħod tal-iskema li tinċentiva x-xiri ta' mopeds, pedelecs u roti assistiti b'mutur tal-elettriku.